Justin Borch ta' 33 sena wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih, hekk kif tressaq il-qorti akkużat fost oħrajn li kkaġuna l-mewt tal-eks sieħba tiegħu Chantel Ketkuti. L-avukat difensur ta' Borch Franco De Bono f'dan l-istadju m'għamilx talba għal libertà proviżorja u għalhekk huwa nżamm taħt arrest preventiv. Quddiem il-Maġistrat Charmaine Gallia saret talba biex jiġi maħtur espert psikjatriku sabiex jeżamina lill-akkużat li ma talba ma kellix oppożizzjoni mill-prosekuzzjoni immexxija mill-Ispettur Rikard Zara u Joanne Piscopo. Il-qorti ħatet lill-psikjatra Anton Gregg biex iwettaq dan l-eżami. Barra l-awla tal-qorti kienu preżenti xi membri tal-familja tal-vittma li nstemaw jibku kemm waqt li tressaq Borch kif ukoll meta ttieħed mill-pulizija lejn il-faċilità korrettiva ta' Kordin. Chantel Ketkuti tilfet il-battalja tagħha kontra l-mewt it-tnejn filgħaxija fl-isptar Mater Dei. Il-mara ta' 34 sena hija om ta' żewġ tibniet li għandhom 7 u 13 sena. L-om minħal safi il-ħadd filgħaxija għal id-daqqiet ta' sikkina f'rasha u fonqa waqt argument jaħraq f'Ħażabbar. F'dak li qed jitqies bħala l-ewwel omiċidju għal din is-sena. Il-każ seħħ għal ħabta ta' 8 ta' filgħaxija fi triq is-Santwarju viċin dik li kienet il-Venda. Wara l-aggressjoni Justin Borch kien ħarab mill-post għalkemm ftit tal-ħin wara u tarħu bidejh lill-pulizija meta mar fil-kwartieri ġenerali il-Florjana mimli dmija u kellu anke xi feriti f'idejh. Meta saret tfittxija fuqu instabet sustanza illegali suspettata li hija droga. Il-Maġistrat tal-Assa Ian Farrugia għadu għaddej bl-inkjesta dwar dan id-delitt. Dan il-qtil għajjem mewġa sħiħa ta' kundanni fosthom minn akademiċi, avukati, opinjonisti, NGOs u diversi professjonisti. Fil-fatt ħafna kienu dawk li bidlu r-ritratt tal-profil tagħhom fuq Facebook b'turija ta' solidarjetà ma' dillhom żagħżugħa li nqatlet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, fil-waqt li sellem il-memorja ta' Chantel, saħaq li hemm bżonn li l-awtoritajiet jużaw ir-riżorsi neċessarju kollha sabiex tiġi miġġielda il-vjolenza domestika. Il-Fondazzjoni Marsi ikoll ikkundannat dan il-qtil fejn fost oħrajn għamlet lista tan-nisa li kienu vittmi ta' omiċidju f'dawn l-aħħar 42 sena, total ta' 32 mara. Bl-aħħar każ imur lura għal Settembru tal-2018 meta Marija Lourdes Aġus kienet instabet mejta fir-residenza tagħha f'Raħa Ġdid fejn mill-awtopsa kien ħareġ li hija mietet f'gata mis-sieħeb tagħha. Min-naħa tagħha il-Fondazzjoni Sebħ appellat għal ħidma sħiħa bejn l-Istat u l-NGOs lokali kif ukoll korp internazzjonali sabiex tkun indirizzata din il-problema.